Vera sbieħ. Fed ħajruni għal barra. Għal barra. Ja, u dor furniture. Ma għaxa nasib jekk ix-xarbu lek kapaċi jagħmilhom ħasar. Inħallibhom. U iktar minn hekk imma jekk ikun forsa 6-7 x'tagħmel tixbolhom m'ant il-ġirien. Kieku tajjeb m'ant il-ġirien naħseb iktar irbuħat. Imma le issa l-outdoor furniture wasalt illa mara ta' barra. Eħe, l-esbela, imma. Jem tista' tkun ikkomplikata dilha mara ta' barra. X'tamaw stili, materjali, kuluri. Qed ittara wkoll, għax iżatt għandek bżonnhom dawn l-affarijiet, x'għad tidfa' l-ispazju li għandek. Hemm ħafna, ħafna x'tikkonsidra qabel ma tażel la mara ta' barra li ħadd tidfa' fid-dar tiegħek tajjeb. Ejjek, ejjek. Ejju, Manta. Dan iktar ma joqlob is-sajf iktar jibdew ġejjin nies u jkunu qed jitħajru biex jibidlu, jixtru, jinvestu, mhux tista' jgħid investiment. Fil-amara ta' barra, x'inhi l-ewwel ħaġa li jistaqsu? Mela llum il-mistoqsija komuni saret irid xi ħaġa maintenance free. Il-ħajja maġla ħadd m'għandu ċans joqgħod jirranġa ta' kull sajf u ddur l-amara. Eżatt, jiġifieri trid ħareġ b'nazzi, illum min intefa' barra. Irrit nużom. Mesħa l-iktar? Mesħa u daqsijek, iġi marriċ noqt. Kemmu kalli nistaqsijlek jien? Xan? Xinu maintenance free, eżat. Maintenance free, biex nid-distinguishu normalment li jirrikedi maintenance huwa dak li ħafna fuq bħala tat-tik. Alright. Tal-injam. U dak x-maintenance tagħmlu? Trid tittih iż-żejt. Darba kull sena? Kull sena, trid toqgħod tixkatlhom u tihom iż-żejt. Jirrikedi daqsxejħin, ġranet, jiġri ħadd m'għandu ċans joqgħod jagħmilhom. Illum jeżistu materjali differenti biex anke nqarbu qrib l-injam, bħall-muwa Hollywood, nista' nkemmi fuq iktar tard. Però l-iżjed li sar famuż illum huwa aluminium u anke il-resin. L-resin huwa ħafna hard wearing, jiflu anke l-klima speċjalment ta' Malta. Naħseb waħda komuni li jistaqsu wkoll huwa jekk jibdel xil-kulur ma' żmien. Eżatt, jista' jagħti l-każ li ma' żmien jibdel kulur, ma qed ngħidu ma' żmien mhux qed nitkellmu fuq ġranet jew ġimgħat jew xhur. Ġridi tkutbi li fi żmien 10 snin li xorta tasal biex tkun erġa' jitbiddel. Il-verità anke inti tibda tibdel daqs xejn. U mhux hekk f'10 snin anke aħna qasni ntafu ġifieri. Jew jixxieħu ftit. Eżatt, u kif tinduna? Tinduna jekk forsi tħares li l-mejda minn taħt u tajt fuq m'għadux bħal taħt. Imma ġifieri jiflaħ il-klima jisqot. Jiflaħ ix-xemx ta' Malta li għandna sajf twil, xemx qalila, temperaturi għoljin, jiflaħ sew ir-resin. Huwa reżistenti ħafna. Eżempju jekk immorru fuq din il-mejda din huwa da proprju r-resin. Dak huwa r-resin, eħe, r-resin ħafna jsir dak r-resin x'inhu? R-resin huwa tipo ta' plastik, imma reżistenti ħafna iżjed minn plastik, plastik għandu tendenza li jew jikrekja bi żmien jew jinbaram. F'dal-każ le, issa kemm tkun resin xorta jista' jkun ikollha struttura ġo fija li tkun tal-aluminium biex iżommi iżjed b'saħħitha. Però inti dik mhux qed tarah. Imma r-resin kif qed ngħidu huwa iżjed hard wearing, b'saħħtu ħafna, jiflaħ għall-klima ta' Malta u xorta jiġi f'kuluri differenti, ġri ma jfissirx li jekk qed tara. Dak huwa kollu resin li huwa magħmul f'kuluri differenti. Ma jkunx miżbuħ, huwa magħmul minnu nnifsu. Ġifieri eżatt. Għax hawn min jgħidlek isma' jekk jien nixtieħ gris żgħid għax ar jiġi abjad. Le. Ir-resin dak huwa gris minnu nnifsu. Ġifieri vantaġġ ieħor. Huwa vantaġġ għax ħafna nies jaħsbu li ħajt qaxxar u hekk again kif qed ngħidu dawn maintenance free m'għandekx problema. Hawnhekk libna l-materjal, hawnhekk qed naraw l-iktar ħaġa li tidher huwa l-ħġieġ. Eżatt, eżatt. Xi ħaġa li flajnejn tidher anke daqsxejn jisbaħ, hawn min jgħidlek irid mejda iktar pulita, x'forsi r-resin ma jkunx jidher daqshekk sabiħ bħala iktar attraenti. Qed nitkellmu fuq aluminium, l-istess ħaġa, maintenance free, ma jiġrilu xejn. Lightweight ħafna. Lightweight ħafna bil-textiline, jiġifieri huwa materjal apposta l barra wkoll li huma wkoll ikunu pereżempju padded, allura xorta ħajkun komdu bħala siġġu minn tixjed beqda fuq l-aluminium. Mbagħad għandek witch tal-ġieġ li jkun tempered glass, ġifieri xorta jekk taqla għal-mejda mhux ħadd iġi. Li jiġi tal-lum il-ġurnata. Eżatt, eżatt, eżatt. Jiġi jkun standard, ovvjament u sejf ukoll. Hawnhekk qed nara njam. Qed tara njam, imma mhuwiex injam. Le, xorta maintenance free huwa l-istess frame aluminium minn flok il-ġieġ huwa il-witch huwa tal-ġieġ. Għandek witch tal-Pollywood. Pollywood huwa xorta resin imma finixjat bħall-injam. U allura m'għandek xi inkwiet m'għandek xi tal-injam ma m'għandek xi injama, mhux ħadd imbara, mhux ħadd titqaxxar, m'għandek problema. Il-parir tiegħek għalkemm kollox jiflaħ għat-temp. Ma jagħmel sens li vogħu tattihom ftit. Eħe, idealment xorta meta mhux qed tużhom tattihom. L-ewwel nies se jitħamġu inqas ukoll, anki tħamm ħabba siġġiet inqas ħasilu tindif. U ovvjament ġid tagħmilhom aħna meta nitkellmu bħala
mhux qed nitkellmu fuq ix-xemx biss, in-nidha wkoll tagħmel ħafna ħsara, li ħafna nies qas jirrealizzaw kemm tagħmel ħsara, ma kważi kważi l-iżjed li tagħmel ħsara n-nidha. U anke tkun toqgħod viċin il-baħar. Speċjalment viċin il-baħar. Tkun n-nidha iktar bil-mamilha, eżatt, u dik hija tħalli l-ħsara tagħha along the years kif qed ngħidu. U hawnhekk għandna mejda l-istess ħaġa imma mbagħad għax extendable. Din tista' talqa u tiġi proprju daqs. L-oħra, sawa, il-tama ġemba, però mbagħad tista' tiftaħha meta għandek in-nies. L-iżjed li tintuża mejda extendable għal minn ma jkollux ħafna spazju, forsi tkun familja żgħira ta' 4 jew 5 min-nies, però meta għandek in-nies il-guests id-dar, inti qed tiftaħha biex tuħu l-massimu tal-ispazju li jkollok. X'tajb li tikkunsidra meta tkun qed tagħmel l-ispazju ta' barra, anke forsi jekk tixtieqx xi sufani. Eżatt, il-punt ta' tluq huwa inti x'tixtieq mela, inti trid just barbecue u dining area jew anka lounge area fejn ħajkollok sofa set. F'dak il-każ imbagħad inti tikkonsidra l-ispazju li għandek li huwa biżejjed biex iddaħħal kollox. Hemmhekk iżjed jagħmel sens li jkollok extendable table. U tittara wkoll li jekk gostik kemm jista' jkun ikun iqolbu lejn xulxin u xejn. U idealment ikunu kif m'hemmx regola m'hemmx linja gwida ta' kif wieħed irid jagħmilhom, imma idealment li jkunu aktar matching li jkunu ovvjament biex jidher anka sabiħ l-outdoor space li għandek id-dar. L-istess għażla vasta illi xi kultant iktar. Iktar ma tara iktar titfixkel, imma inti l-iktar ma tittara anka d-dekor tad-dar x'inhu jekk hux modern, jekk hux rustiku, jekk hux xejn klassiku, dik tagħmel differenza wkoll. L-injam jidħol ġviri kemm mal-modern u anka mal-klassiku. Resin huwa xi ħaġa iktar moderna. Allura għandek penthouse mod, għandek farmhouse mod ieħor, house of character jiġri dak jagħmlu differenza. Ovvjament kulħadd gostih. U kulħadd gostih. Grazzi ħafna. La għażla kbira fissu illum il-ġurnata tistgħu taraw dak li joġobkom u dak li jaqbel ukoll mad-dar tagħkom. Lura l-istudio.